U allura meta aħna ngħidu illi se nagħmlu trek l-estrem, żgur li ħadkun ħafna iktar vantaġġjuża. L-ewwel ħaġa mhux ħad kollha l-ispiża daqshekk kbira bħal metro. Għaliex aħna qed nikkalkulaw li din ħadkun tiswa tnejn ftit iktar minn 2 billion euro. Imma se nkunu qegħdin nagħtuha lil dan il-poplu malajr. Fl-ewwel leġislatura tagħna se nkunu qegħdin inwettqu dan il-pjana l-pajjiż u allura jfisser li nkunu tajna soluzzjoni għal problema ta' traffiku.